Jisimgħu l-istejjer u wara min itellifhom, imqarta didubbina minn qudiemhom. In-narrazzjoni interattiva tal-istejjer tqanqal l-itfal biex jaqraw u biex il-ktieb tas-sew ikun ħabib tagħhom. Dan kien lan tal-attività Għid l-Istorja ta' Heritage Malta. Fil-Mużew tal-Arkeoloġija, il-fonti ta' informazzjoni li taġġeb lil bosta minn żmien il-preistorja sal-era moderna, it-tfal inġabru jisimgħu l-istejjer li saħruhom. Din l-attività immirata għat-tfal bejn il-5 snin u l-10 snin twassal ukoll biex it-tfal jitfgħu ħarsithom fuq is-siti storiċi madwar Malta. L-iskop ta' dawn l-attivitajiet li għadin isiru ġewwa s-siti ta' Heritage Malta huwa kemm jista' jkun biex inresqu aktar tfal kif ukoll il-ġenituri jew min ikun qed jakkumpanjahom lejn is-siti tagħna u l-mużewijiet tagħna. Ovvjament dawn l-attivitajiet kieku jistgħu jsiru kullum kien, iżda qegħdin nippruvaw nadattaw kull sessjoni u kull attività skont il-kuntest ta' fejn qegħdin. Ma naqasx ukoll li t-tfal jitkellmu magħna. Esprimew ruhom bl-akbar innoċenza iżda fuq kollox saħqu kemm il-qari jagħmlilhom ġid. Nħobb naqra ftit żgħira u l-iktar eżempju ta' Ġeronimo hekk inħobb naqra jiena dawk. Għax interessanti, tisma' l-istejjer, titgħallem, tkun taf tikteb u hekk. Għax qabel konti meta kont ġejt l-ewwel darba kont ħassejta vera interessanti u d-darba rid niġi bil-fors. Nħobb naqra ħafna tejn il-mami, nħobb nisma' storji u differenti. Heritage Malta dal-waqt se tħabbar il-programm tas-sajf tagħha. Bi Graziella Vella ittenni l-itfal ma joqgħodux biss bil-qiegħda, iżda jipparteċipaw bisħieħ. Bħala numru tal-istudenti hemm rispons sabiħ ħafna f'dak li huwa waqt is-sessjoni, ġifieri t-tfal ikunu engaged ħafna u jipparteċipaw b'mod attiv mhux ġast qegħdin hemmhekk jisimgħu l-istorja. Intant fit-3 ta' Jannar li ġej ġewwa l-Mużew tal-Arkeoloġija ser issir attività oħra ta' qari organizzata minn Heritage Malta biex fost it-tfal tibqa' tixxettel in-namra għall-ktieb li għandu jibqa' il-ħabib għażiż ta' kulħadd. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.